Mela, buonasera għal kulħadd. Qabel ma nibda nitkellem, naf li hawn ħafna supporters ta' Milan, Juventus, Manchester United, nies li jobodu lill-Inter, nies li jobodu lili personali li qegħdin jaraw dan il-video. Se nħallikom tiżvugaw, però hemm limitu. Jekk inqabeż dak il-limitu, kumment imħassar u tiġu benjati mill-ewwel biex inkunu ċari u tondi. Se nħallikom tiżvugaw, se nħallikom tiċċelebraw. Min jaqbes il-limitu barra però. Atletico Madrid 2 Inter 1 eliminati bil-penalties 3-2. Eliminazzjoni naħseb li kienet mistħoqqa fil-fema tiegħi. Illum ma rajtx l-Inter illi nara s-soltu, żajna mill-Atletico fil-fema tiegħi. L-Atletico li għamlu logħba sħiħa jafsuna, Atletico li għamlu logħba sħiħa ġejjin, Atletico li finalment ġew ikkwalifikaw għal round li mista Champions League b'mod mistħoq. Kontra qalbi ma ħanejdu hekk. Dak illi hu irridu intuh. Bdejna naħseb l-aħjar 11 li stajna nibdew, għalkemm naħseb illum kont nibda l-aċerbi. Jiena lifna diversi okkażjonijiet. Minnu tlifta ballun ċarta Barella, tilef ballun Turam, Di Marco seta ġi utilizzat tajjeb fil-kontrattakki tagħna. U tlifna ħafna ċansis kol f'San Siro. U sfortunatament ġiet l-eliminazzjoni illi qed nara ħafna nies illi qegħdin ukoll jieħdu ovvjament ġustament jieħdu pjaċir biha bħalma aħna ovvjament il-kummenti se naqrahom ta' Voldieri li l-kummenti li nara huma bis-sens li qed nara kummenti bis-sens qed nara kummenti li mhumiex. Ma tantx hemm xi tgħid, jiġifieri, jekk forsi speċjalment jaw ħanaqbad infehemkom. Plejer li biddel il-logħba kif qed jgħid perfettament Joseph Magri huwa Depay għala rajta wkoll mingħand Kerz x'Kembri Depay biddel il-logħba. Dik kienet differenza ma llum ma rridx insib skużi Voldieri. L-Atletico rebħu fair and square, l-Inter ma labux il-logħba tas-soltu u naħseb illi hija ġusta li jgħaddu huma u mhux aħna. Jiena ovvjament huwa objettiv li fallejna għaliex ġenwinament kont nemmen li dis-sena kellna biex nieħdu ċ-Champions League, sfortunatament ma kienx dan. Ovvjament issa tfadal kampjonat x'ingħalqu, imma tal-lum naħseb li hija ħanejdu hekk kif ħanaqbad ngħid infaqat il-bużieqa prattikament. Ħalli nibda nara xi ftit kummenti, ftit minn ħafna kummenti illi qed nara ħalli wkoll forsi nwieġeb x'ismu l-ironija tax-xorti kif qal Melvin Portelli illi il-bidla tar-regola illi għamlet il-UEFA dis-sena ħadmet kontrina. Suppost għaddejna bil-goals away, vera Melvin għandek raġun. Volli qed nieħu naqra l-ironija tal-kumment tiegħek. Jiġifieri, iżjed kummenti relevanti, ovvjament fost il-ħafna ċelebrazzjonijiet illi qiegħed nara. Mark x'kemm x'taħseb dwar l-istaġun tal-Inter? Ifhimni. Mark.
bħalissa batni naqra fuq waħda, għaliex ovvjament wieħed mill-objettivi kien li navvanzaw fl-Ewropa li fallejnieh, imma minkejja kollox ma tridx tqis li il-kampjonat ħanitkellem sissa irbaħnieh b'vantaġġ irbaħnieh ħannu wasalna biex nirbħu ħanejdu hekk. Vantaġġ komdu li ma stennejt li se jiġri dan, għax jien stennejt illi ħadd-tim tiegħek il-Juventus kontu se tibqgħu magħna sal-aħħar. Nixtieq li jgħaddi Mejju biex nkun nista' nwieġbek biss fimni. Ħanitkellem. Ħafna se jgħiduli imma l-objettiv prinċipali tal-klabb kien it-tieni stilla. Antonello kien qed jemmen li l-Inter tista' tirbaħ iċ-Champions League. Allura nitkellmu f'Ġunju għax naħseb illi l-aħjar aħjar ngħidu hekk. Joseph Magri, Inzaghi jaffeċ ħafna. Em, eh, ċertu substitutions forsi setgħu saru aħjar, Jos. Dik id-domanda għandna. L-problema hija li fimni. Kellna l-Arnautovic nieqes, illi ironikament kien il-plejer li skurja l-gowl li biħ baħna f'San Siro wara li tilef xi tliet oħra. Jista' ħanejdu hekk għamel sostituzzjonijiet fuq id-difensiva llum ġus Inzaghi. Volder dik naħseb nistantijilek illi għafreċ f'xi ftit is-subs ħanajdu hekk. Biss serraħ rasek li Inzaghi fl-aħħar tal-istaġun ħajfirma kuntratt tal-sentejn oħra wara kollox irbaħna l-kampjonat. Kważi. Mark Cambridge, il-futbol taljan erba minn erba barra mill-Champions League. X'naħseb dwar is-sitwazzjoni ġenerali tal-futbol taljan. Tinsx li jatfadal tliet timijiet fl-Ewropa League li suppost għandhom jaddu tlieta li huma u tim oħra fil-conference illi suppost għandu jikkwalifika. Voldiri xorta nemmen li s-sitwazzjoni tal-futbol taljan Mark hija healthy għalissa. Jake Sapjano tolbu l wasaltu saw. Aħna qas mill-grupp maddejna, Jake Sapjano jidru supporter tal-Mila, nifimni. Wasalna, pjuttost ngħidlek li armejnieh il-grupp Jake, jiġifieri naħseb kieku kelli nagħti overall marka l-UEFA Champions League tal-Inter. Ma nistax inti iktar minn ħamsa għaliex stennejt naqra aħjar fis-sens li nirbħu l-grupp. U għal-tim li suppost kellu jirbaħ il-Champions League li tinqala fl-aħħar 16 huwa falliment hux. Iżjed kummenti, Josef Bort, niftakar tajt li xtaqt tiġu ma' Atletico Madrid qabel telet il-polza, dek taħseb l-istess. Ifimni, dejjem ħad tiġi ma' Atletico Madrid, Josef, milli tiġi ma' vari Manchester City, Real Madrid, eccetera, eccetera. Voldi għadni tal-istess fema illi ġietna polza tajba li ġara kien illi l-Inter ma konniex up to standard. Voldiri iva għadni nemmen li l-Atletico kienet l-aħjar polza li setet ġietna. Daniel Buħaġar, il-ħabib tiegħi Daniel Buħaġar li nixtieq insellem u nirringrazzja anke tas-suġġerimenti li għadu jtini ħanejdu hekk, nsejħu l-mio maestro fejn jidħol il-ġurnalizmu sportiv. Nsellimlek Daniel. Lobu mitlufa f'darna fl-ħar żewġ logħbiet fil-lig ukoll batejna fit-tieni taqsima kontra Ġenova u Bologna. Naħseb naqbel miegħek hija logħba mitlufa f'darna Daniel armejna ħafna ċansijiet f'San Siro. 100% Voldieri naqbel ma' dan il-ħsieb. Mela, Ivan Paċa testa alta, ovvjament qed nara kumment minn Simon Gabil. Illum hawn xabba katavri li qamu mill-mew ta' xilhom staġlu mejtin. Simon, jiena ħaġa ħanajdlek, meta aħna konna fi żmien il-limbu u kienu jinqalaw il-Juventus u konna noħorġu nifirħu aħna konna nkunu id-dinja jarota. Illum aħna qegħdin hemm fuq u ħadd ieħor se joħroġ jiċċelebra l-eliminazzjoni tagħna. Jiġifieri tista' tilment illi ċista ħanejdu hekk.
Rudi Kuxkiri, tim wieħed għandna League jew Champions League, dis-sena League, attakkanti u batuti reserves 100% ma marrit naqbad ma dik l-iskuża. Stennejt lo baħja mill-Lawtaru meta kien imserraħ, ma filax jimxi mill-bidu llum. Anke dak il-penalti li telef Rudi, it has much to be desired. Iżjed kummenti, Benjamin Battistino, għarri tok il-kamera il-ballon tal-Lawtaru. Tajba deċċajta Benjamin, nsellim lek u selli li għal-missijek u kol, illi huwa kol ex kollega tijaj. Voldiri, u għet nsemmu kollegi, naħseb illi jem kollega tijaj Juventin illi għandu naqra maġija sewda li rnexxilu jħaddem illum. Minu jaf, mussa għot nsemmi smijiet. Il-problema li għadha fil-ħodu sena bħal ċarrat, ma memx tamel. Da kifet il-Simon, meta kienu l-Juventus jirbħullik u aħna konna fil-limbu, xaġa konna nistennew il-widdaqqa tagħhom. Iżjed kummenti. Daniel Xkembri, turam x'qed jiġrilu. Turam illum tilef ballu ikraħ Daniele? No. Voldiri, turam kon vot erba. Naqbel perfettament ma' Manuel Gauci, illum ma konniex għall-altezza naħseb li fuq żewġ leks tlifna ħafna ċansi jitu pattejna l-jom, Manuel, naħseb analiżi perfetta. ħanaraw naqra iżjed kummenti Joseph Brinkat, tlifna meritatament illum, però l ma tlifniex illum, tlifna f'San Siro meta rbaħna wieħed b'xejn, naqbel miegħek jiena fil-fatt. Niftakar li meta telgħu il-Polots dejjem kont nisħaq li l-Inter tittirbaħ 2-2 biex tmur f'Madrid b'vantaġġ komdu li ma sarx. Ovvjament qed nara ħafna nies Matthew Vassallo doqqilna elementary, Matthew dan mhux programm mużikali kieku mhux se niddejjaq indoqqa dan huwa programm ta' analiżi sportiva voldi naħseb illi trid tmur fuq xi stazzjon tar-radju biex ikun jista' idoqlok l-elementary bil-qalb kollha. Jiġifieri. Mela, il-kumment mela Neil Spiteri se nsibulu il-kumment u se nibbenjawh għaliex huwa kumment irrelevanti meta għadda kumment irrelevanti ma titnara ħafna kummenti. Benji Flynn darba b'60 sena, f'60 sena stenna naqra f'60 sena. Dita 60 sena ma nistax nifhimha jiena, f'60 sena vera li domna 45, biex domna 45 biex neħdu tazza ta' Champions għal-oħra. Imma ifimni l-ewwel net f'dawk il-45 sena xorta rbaħna. U anke rbaħna fl-Ewropa. Tliet tazzi UEFA illi it-timijiet li kienu jidħlu fihom dak iż-żmien illum jidħlu fihom timijiet li Champions League. U naqbdu mal-Juve ifimni, jgħid għandna Champions, tazza ta' Champions iktar minnhom ta' biex inkunu għadna kollox. Mela, nara naqra kumment li wkoll nixtieq nelimina Derin Xiberras illi ser jiġi wkoll ibbenjat għaliex għadda kumment illi fil-fema tiegħi huwa bla sens jekk mhux se nibbenjah issa Derin se nibbenjak iżjed tard għaliex fil-fema tiegħi biżna l-limitu nuħu ħsibek wara l-programm. Ray Grek mill-Awstralja nsellilek Ray. Supporter ta' Milan li ovvjament qed jieħu pjaċir bl-eliminazzjoni. Però l-Ray nfakru li fil-kampjonat tajnikom 5 u l-kom ma terkolna ma nafx kemm. Iżjed. Kien hemm xi ħadd li qal li biex naqqat logħba padel, jekk irid jaqqat logħba padel Voldi bil-qalb kollha. Ejdim Falzosku jalla tar Matteus. Matteus ta' tlet tazzi UEFA, biex nkunu għadna kollox. Mela, Steve April,
kumment ieħor li biħsibni nibbenja minn hawn ftit ieħor, bajtna ngħidulli hawnhekk mutlok ta' kummenti bla sens. Mela, nara ma kummenti Robert Busuttil, il-kollega Robert Busuttil, sabuħ il-ballun, Robert. Issa ma nafx Voldiri. La kien zammit tunella li tal bistajbina għax faqar imġori tal-sena u ġitta braket ħafifa dis-sena. Dis-sena ma l-grupp aħna rmejni ma kien. Dak kien grupp li kellu jintrabaħ mod komdu. Kullum daħħaqna n-nies. Trevor Barbara li nixtieq nirringrazzja wkoll jiena rajt il-logħba kollha sent mar iż-żewġ naħat, ma nafx għaliex biddel Di Marcos kif ħareklu rajt li nteftit zbilanċjati u l-penalty ta' Martinez stennejt aħjar nispera li ma nerġax nara Martinez jagħti penalty ieħor. Jiġifieri. Ehm, Iżjed kummenti, Voldiri, il-Mattias Felice, le, meta trid naqdu l-logħba padel, don't worry. Ma fil-kas kellimni. Alright, naħseb illi għalissa, naħseb illi ma tantx hemm iżjed xi nżid nfakkarkom biss illi dawk it-tnejn li semmejt se nibbenjakom dalwaqt, jiġifieri serħu raskom illi mintom se teħilsuha. Mela, il-video minn ftit se jkun fuq il-YouTube channel. Jiġifieri tinsewx tarawna hemmhekk u nfakkarkom illi l-appuntament li jmissu għal-għada danna żewġ appuntamenti ma' Mixzone. L-ewwel fid-disa neqsin kwart ma' Joseph Magri u Kerċ Kembri għall-analiżi tal-logħbiet Milan Slavia Praga u Arsenal Porto, mbagħad fil-11 niltaqgħu ma' Karpanisu Julian Grixti għall-logħb Brighton Roma u Liverpool Slavia Praga. Is-supporters avversari ġustament komplu fil-rum għax issa d-daqqa tagħkom. Jekk Alla jrid aħna l-interesti issa nippruvaw nagħlqu l-kampjonat malajr kemm jista' jkun ħalli mbagħad ikollna ċ-ċelebrazzjonijiet għall-inqas tal-kampjonat. Però jien min-naħa tiegħi delusa l-aħħar għaliex fimni Champions League ritta u ritta bis-saħħa. Forza Inter Sinjuri, ħudu ħsieb.